Restorying Lives huwa proġett ta' Theatre Non-Arts Foundation. Fih dan ukoll bil-kollaborazzjoni ta' Dementia Unit fl-Active Aging Department. Dan il-proġett jitratta dwar storytelling għal persuni li jgħixu bid-dimensja li huma għadhom fil-komunità. Dan il-proġett qed nagħmlu sensiela ta' sessions ta' activities f'diversi lokalitajiet f'Malta fejn inħajru persuni li jgħixu bid-dimensja flimkien mal-carers tagħhom biex jiġu jattendu dawn l-attivitajiet. F'dawn l-attivitajiet nagħmlu sensiela ta' moviment bil-mużika, inħeġġu l-kant, kif ukoll nagħmlu storytelling. Dan l-storytelling huwa fuq bażi ta' teknik li jisimha time slips. F'din it-teknika għandna nuru stampi diversi lil persuni li qed jgħixu bid-dimensja u fuq bażi ta' din l-istampa aħna noħolqu storja spirtu pront. Però din l-istorja kultant ukoll tħeġġeġ u tħajjar memorji tal-ħajja wkoll. Aħna nżewqu dawn l-istejjer anke b'mużika fl-aħħar sezzjoni fil-fatt inġibu mużiċist ukoll fejn jimprovizza fuq il-kliem stess li jkunu ħarġu mingħand il-partiċipanti ta' dan il-proġett.